B'investiment ta' 42,000 euro u ftehim bejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-parroċċa tal-Mellieħa se jiġu restawrati Erba Pitturi reliġjużi tal-artist Gaetano Calleja. Dan tħabbar f'konferenza fis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa li tinsab ftit passi l-bogħod mill-knisja parrokkjali tar-Raħal. L-arċiprit tal-Knisja spjegalna kif f'dan is-Santwarju bi storja kbira jinsabu bosta pitturi ta' artisti rinomati, fosthom Rocco Buħaġar u Francesco Zara. Għalinna li Gaetano Calleja kien pitter dawn il-pitturi fl-1778 u huwa artist bħila li ma bħala. U interessanti għax normalment ma nassoċjawx ma' pittura reliġjuża. Jidher li dawn kienu l-uniċi erba' pitturi reliġjużi li għamel u kien studenta f'Avre u kien ipitta l-iktar portraits. Il-kavallieri kienu ħafna portraits, jipitta ġifnu għana ħafna portraits tiegħu ta' kavallieri. Imma pittura reliġjuża hija din. U pittura, dal-pittura ta' dal-erba' biċċiet pittura, pittura ma tkellu biss 18 sena. Żied jgħid li bir-restawr ta' dawn l-erba' pitturi u bil-għajnuna tal-Gvern se jingħalaq xogħol akbar ta' restawr li kienet isir f'dan is-Santwarju. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo aċċena li l-Mellieħa ma tofrix biss banjiet u baħar, iżda anke l-istorja reliġjuża li għandha l-potenzjal li toffri esperjenza unika lit-turisti. U jiena qiegħed nara kif in-niċċa tat-turiżmu reliġjuż kapaċi tpoġġi lil kull belt u raħal f'pajjiżna fuq il-mappa turistika. Għaliex kull belt u raħal għandu biex jiftaħar f'pajjiżna u għaldaqstant dan l-investiment li qegħdin nagħmlu se jkun qed jinfirex ukoll ma' iżjed lokalitajiet madwar Malta u Għawdex sabiex bekk naraw illi n-niċċa tat-turiżmu reliġjuż tkun waħda minn dawk in-niċeċ illi fuqha nibnu turiżmu sostenibbli għas-snin li ġejjin. Iċ-Chairman tal-MTA Gavin Gulija qal li l-Awtorità qed tinvesti ħafna fil-qasam reliġjuż biex dan jidħol perfettament mal-istrateġija tal-Gvern għat-turiżmu għall 10 snin illi ġejjin.